Fil-61 konferenza ta' sigurtà ta' Munich il-Ġermanja fit-tmiem din il-ġimgħa, id-deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burge tenna sejħa l-laqda u l-kooperazzjoni internazzjonali. Id-deputat Prim Ministru Burge qal li l-multilateralizmu u dialogu huma l-uniku triq biex in-nazzjonijiet jaslu għal qbil dwar l-isfidi ta' sigurtà li qed taffaċċja d-dinja lejn paċi, sostenibilità u prosperità dejjema. Fil-marġini tal-konferenza d-deputat Prim Ministru Malti kellu taħdidiet ma' deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Diaspora tal-Kosovo Donika Gervalla Schwarz fejn enfasizza l-appoġġ ta' Malta għall-involviment u l-kooperazzjoni tal-Unjoni Ewropea fil-Balkani tal-Ponent. Il-konferenza ta' sigurtà ta' Munich hija l-forum ewlieni fid-dinja dwar il-politika ta' sigurtà fejn il-mexxejja globali jiltaqgħu biex jiddiskutu konflitti attwali u kwistjonijiet oħra ta' sigurtà. Ovvjament fuq qudiemnet l-gwerra fl-Ukrajina, l-sfidi u dak li qed naraw fil-Vant Nofsani u għal daqstant anke fuq il-livell ta' Malta mistoqsijiet, kurzita dwar anke l-presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa illi aħna ser ikollna mix-xahar ta' Mejju. Din is-sena d-delegazzjoni Maltija naqdet ma' aktar minn 50 mexxejja minn madwar id-dinja biex terġa' tafferma l-impenn ta' Malta d-diplomazija u d-dialogu. Matul jumejn tal-laqgħat bilaterali u avvenimenti oħra, id-deputat Prim Ministru Malti ħasem f'laqgħat ma' ministri barranin oħra, esperti dwar is-sigurtà u rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet internazzjonali u oħrajn mhux governattivi.